ninsel minnkom u nilqakom għal-program tal-lum l-MP Wind. Dal-axar smajna ħafna dwar il-bżonn li jkun hemm kwota biex aktar nisa jiservu bordijiet, aġenziji u postijiet oħra fejn jittieħdu d-deċiżjonijiet. A propositu ta' dan, aktar kmieni din il-ġimgħa, is-sessjoni plenarja tal-Parlament Ewropew approvat żewġ rapporti dwar l-ugwaljanza bejn il-ġiel u n-nisa. Dawn ir-rapporti huma maħsuba biex jgħinu lill-mara tintegra ruħha dejjem aktar fis-soċjetà. Fil-programm tal-lum se nitkellmu mal-Ewroparlamentari Laburista il-Professur Edward Cicluna biex insiru nafu aktar dwar dawn ir-rapporti. Sallimna l-prof. X'inhu r-raġunijiet għalfejn tresqu dawn iż-żewġ rapporti? Nsellim lek Paul u nsellim it-telespettaturi tal-programm. L-ugwaljanza tal-mara tolqot ħafna aspetti kemm il-darba tħaddithna dwar il-parteċipazzjoni tal-mara fil-kamp tax-xogħol fuq il-maternity leave u aspetti oħra. Di darba iż-żewġ rapporti li għaddew mis-sezzjoni plenarja ta' Strasburgo jittrattaw dwar l-ugwaljanza f'dik li hija d-deċiżjoni li tittieħed sew fil-kamp politiku u fejn isiru liġijiet, ġifieri fil-parlamenti, però kif ukoll fil-settur privat fejn u anke settur pubbliku fil-boardroom, fil-bordijiet fejn jieħdu d-deċiżjonijiet kumpaniji kbar jew parastatali illi il-persentaġġ ta' persuni bil-sess femminil huwa baxx. Sew fl-Ewropa kollha fejn pereżempju 24% biss tal-persuni fil-parlamenti fil-membri stati u man-nisa, ġifieri kwart, u fil-bordijiet inqas u inqas fejn bedu ħajohor 12% biss. F'Malta hija ħafna iktar baxxa naraw biss mill-Parlament Ewropew fejn is-sitta li aħna huma kollha rġiel. U għalkemm aħna noqogħdu ngħidu għal pajjiżi oħrajn fejn fuq l-Afganistan fejn il-mara ma tistax tikxef wiċċa jew inkella fis-Saudi Arabia fejn ma qas tista' suq karozza. Jiena nassigurakom illi hawnhekk meta jħarsu lejna b'dan mod illi jarawna pajjiż lura għaliex kollha kemm aħna irġiel. Ġbiri, dan il-rapport għandu għalxiex, dawn iż-żewġ rapporti, wieħed ta' Sophie Indveld u l-ieħor ta' Hitik Kainan, jitrattaw dawn iż-żewġ aspetti għaliex jippruvaw kemm jista' jkun ikissru dik li ngħidulu is-saqaf tal-ħġieġ. Kulħadd jgħid li m'hemmx da saqaf, il-mara hija libera biex tilħaq, però aħna nafu li hemm dan is-saqaf li ngħidulu tal-ħġieġ għaliex ma jidhirx però hija hemmhekk. Il-frotta tarafha mis-siġra. U l-fatt illi fil-Parlament Malti, fil-Parlamenti oħrajn, fil-boardrooms, il-parteċipazzjoni tal-mara hija ħafna baxxa, huwa sinjal li hemm xi diskriminazzjoni, xi ostakli. Però iktar importanti li d-deċiżjonijiet li jittieħdu fil-familja fejn hemm raġel u mara jittieħdu flimkien. Però fil-boardroom u fil-parlamenti dawn qegħdin id-deċiżjoni tkun ħafna drabi meħuda mill-irġiel. Allura dwar dawn ir-rapporti, eżattament, fuq x kienu jittrattaw? Li hemm interessanti fiż-żewġ rapporti huwa li jagħmel targets biex jitlaħqu. Fis-sena 2020 jixtiequ l-Unjoni Ewropea tixtieq minn dawn ir-rapporti fil-Parlament Ewropew nixtiequ illi jintlaħaq parteċipazzjoni qawwija tal-mara sew fil-politika, fil-parlamenti u anka fejn jittieħdu deċiżjonijiet kbar fil-kumpaniji privati, fil-boardroom, fil-aġenziji tal-gvern illi l-partiċipazzjoni tkun qawwija. Qegħdin nitkellmu fuq 40% hija ambizjuża ħafna. S'intendi wieħed irid jieħu inkonsiderazzjonijiet illi f'pajjiżi f'livell iktar lura probabbli ma jaslux għal dan il-percentaġġ, però qegħdin ngħidu li fil-parti kbira tal-Ewropa għandna nagħmlu dak it-target. Il-mod huwa wkoll kontroversjali hija l-kwota. Dawna r-rapporti qed jgħidu illi f'pajjiżi li baqgħu lura fejn għandhom il-parteċipazzjoni tal-mara fid-deċiżjonijiet importanti għal pajjiż baqgħu lura bħal ma hija Spanja, l-Italja, Franza u anke l-Belġium, dawna għamlu kwoti u l-kwoti rnexxew. Ġifieri għalkemm ħafna huma kontra l-kwoti, mhux irġiel biss, anke nisa li jirnexxu, jgħidulek li huwa insult illi jkun hemm kwota li jiena nkun hemmhekk għax mara għal xi ħadd qed jinbuttani.
il-verità hija li min li huma ma kellhomx forsi l-ostakli ma nies oħrajn kellhom l-ostakli u ma waslux fejn waslu huma. U allura dawn il-kwoti għall-inqas għal żmien definit iwassal biex ikun hemm ir-rappreżentanza ħalli tindara u mbagħad l-affarijiet isiru normali. Aħna nixtiequ li f'pajjiżna fil-Parlament Malti, fil-Parlament Ewropew, b'rappreżentanza Maltija fuq dan il-Parlament u anka f'kumpaniji kbar, m'għandix nitkellmu f'kumpaniji żgħar, qed nitkellmu fuq kumpaniji kbar ta' importanza għandu jkun hemm parteċipazzjoni qawwija tal-mara u dawn il-kwoti iridu jintlaħqu u allura qed jissuġġerixxu dawn il-kwoti bit-targets ħalli jkun hemm bilanċ aħjar bejn iż-żewġ sessi. Naturalment aħna interessana dwar pajjiżna. X'inhi s-sitwazzjoni rigward tal-ugwaljanza ġewwa Malta? Fil-każ ta' Malta, s'intendi wieħed jiddispjaċi jgħid illi qegħdin fl-aħħar f'kwalinkwa statistika fil-parteċipazzjoni tal-mara, fil-differenzi kbar li hemm fis-salarji bejn in-nisa u l-irġiel li jeżistu fl-Ewropa però jeżistu ħafna ikbar f'pajjiżna, fil-persentaġġ ta' nisa fil-Parlament Malti li huwa baxx mingħajr huwa ta' 3% fil-waqt li f'pajjiżi oħrajn huwa ta' 12% u anka fil-Parlament Ewropew li fejn qiegħed 24%. L-istess fil-kumpaniji huwa baxx ħafna wkoll fil-każ ta' Malta. Jiġifieri aħna għandna iktar triq iebsa biex naslu għal dawn it-targets. U allura wieħed irid joqgħod attent illi ikun hemm targets ambizzjużi però mhux ambizzjużi ħafna illi joħolqu problemi biex neħquhom. Però żgur illi Malta għandha ħafna x'taħdem u twettaq u allura jiena naħseb illi l-kwoti tkun idea tajba biex għall-inqas inkunu bdejna it-triq. Sintendi li jkun hemm support, il-kwoti waħedhom ma jaħdmux, irid ikun hemm support ta' għajnuniet lill-mara illi waqt li tkun qiegħda tikkontribwixxi għas-soċjetà fil-mod kif tieħu d-deċiżjonijiet, ikun hemm l-għajnuna tagħha sew fid-dar u fis-soċjetà Maltija. Wieħed sintendi bħal każ tal-maternity leave irid joqgħod attent illi jeskludi kumpaniji żgħar ħafna minn dawn il-persentaġġi għaliex mhuwiex intenzjonat għalihom. Però f'dak li huma deċiżjonijiet jew inkella istituzzjonijiet nazzjonali, wieħed jispera illi Malta tagħmel l-almu tagħha biex ma tibqax l-aħħar. Għall-inqas tkun x'imkien fin-nofs u nisperaw il-qudiem tkun ferm aħjar milli hija llum. Li għafawnek, Paul, unsellem lilek u l-kulħadd. Ningrazzjawk ħafna, Prof. Ġewwa Strasburg. U naturalment, b'dawk il-kummenti, sirna nafu aktar dwar l-inizjattivi li qed jittieħdu favur l-ugwaljanza bejn ir-ġiel u n-nisa. U b'dawk il-kummenti, niġu fit-tmiem tal-programm tal-lum l-MP Wint, fil-waqt li nixtiequlkom il-lejl it-tajjeb, nistedinkom tkunu magħna bħallum ġimgħa.